L-anzjani li għandhom il-fuq minn 60 sena se jkunu jistgħu jgawdu minn gwida dwar kif ikollhom l-aħjar dieta speċifika l-bżonnijiet tagħhom. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal li għal dan is-servizz se jkun hemm 9 professjonisti impjegati mad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva. Ħalli mhux biss nilħqu l-anzjani li qegħdin fid-djar tal-Gvern, imma kull fejn għandna anzjani jew fis-settur tal-privat jew inkella djar li qegħdin immexxija mill-privat ħankun qed nagħtuhom servizz ta' dietitian. Qed nitkellmu madwar 4,000 anzjan f'pajjiżna li se nkun qed intuhom das-servizz. Il-Kap Eżekuttiv għall-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele qal li dan is-servizz qed jiġi offrut bħala parti mill-proċess ta' analiżi ta' posta servizzi biex titjieb is-saħħa tal-anzjani u l-kura tasal fid-djarhom stess. Anzjani li għandhom dawn id-diffikultajiet, pereżempju, ma jistgħux jieklu ċertu ikel li jkun jiebes, allura jridu jieħdu affarijiet differenti. Anzjani li forsi għandhom nasogastric tube, ġifieri jkun hemm tubu li jkun hemm daħal inħiraq għall-istonku qed jieklu qed jieħdu nutrizzjoni b'mod ovvjament mhux normali. Għandna każijiet fejn hemm allura dawn l-anzjani li qegħdin ikollhom bżonn li jkollhom din il-kura speċjalizzata u dawn il-pariri speċjalizzati. F'din il-konferenza tħabbar ukoll li se jkun qed isir proġett fid-djar tal-anzjani biex l-anzjani kollha jitalmu jagħmlu użu aħjar mill-mobile u minn app relatata ma' saħħithom. Dwar ir-rilaxx tal-miżuri mħabbra l-ħamis filgħodu, il-Ministru saħaq li l-ġimgħa d-dieħla se jitħabbar ir-rilaxx ta' miżuri għad-djar tal-anzjani, riżultat tas-suċċess li qed jikseb il-vaċċin f'pajjiżna.